jiena ħan nispjegalek u jkompli wkoll miegħi issa d-Deputat Prim Ministru. Qegħdin iva illum niddiskutu mal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex naraw fejn nistgħu ntejbu fost oħrajn l-infurzar, fejn nistgħu jekk hemm il-ħtieġa inżidu l-multi għal min jinqabad jikser ir-regoli u hemm numru ta' restrizzjonijiet fis-seħħ. Iva nemmen li għandhom jiżdiedu l-multi għal kull min mhux qiegħed josserva il-regolamenti illi hemm fis-seħħ, imma dik hija d-differenza ewlenija, intom titkellmu ħafna, aħna naġixxu. Issa jekk tgħid li nistgħux nagħtu iżjed riżorsi, mhux nistgħux, se nagħtu iżjed riżorsi, imma l-ħidma tal-awtoritajiet tas-saħħa tmaqdruhiex. Ejja nkunu solidali u nappoġġjaw il-ħidma tal-awtoritajiet tas-saħħa li għaddew minn sena ta' pressure bla waqfien. Bidi fuq il-kuxjenza tiegħi ħdimt qatih l-aħħar sena, għamilt minn kollox biex nipproteġi s-saħħa tal-poplu Malti Wawċi, biex nipproteġi l-għajxien tal-poplu Malti Wawċi, biex nipproteġi l-ekonomija, il-well-being ta' dan il-pajjiż. Fil-waqt li hu l-unika ħaġa li jagħmel kien li mar jimmina lil sieħbu biex joħodlu postu bħala kap tal-oppożizzjoni.